Il-maskra tal-Labor issa inkixfet. Wara jiem ta' attakki u gideb mill-Prim Ministru Robert Abela, mill-Ministri u mill-MPs Laburisti kontra l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, issa inkixef kif il-Gvern jgħid ħaġa u fil-verità qed jagħmel ħaġa oħra. Kien is-sit Lovin Malta illi kixef l-ipokrezija tal-Prim Ministru Robert Abela li f'Malta jgħid li ma jridx jinvesti fl-armata waqt li meta jmur Brussell fil-Kunsill Ewropew jappoġġja kull deċiżjoni li ttieħdet biex tissaħħaħ id-difiża tal-Unjoni Ewropea. Fi Brussell, il-Prim Ministru qabel li l-Unjoni Ewropea għandha tipprovdi sigurtà u li l-Unjoni Ewropea għandha żdid l-investiment fid-difiża. Robert Abela qabel ukoll li l-Unjoni Ewropea għandha ssaħħaħ il-kapaċità tagħha li tiddefendi ruħha u li l-Unjoni Ewropea għandu jkollha difiża b'saħħitha li tkun reżiljenti u lesta għal dak li jista' jinqala. Diskors li għaxqalitu Roberta Metsola sfat attakkata bl-aħrax mill-istess Robert Abela. Diskors li l-istess Abela appoġġja fi Brussell u fil-fatt Roberta Metsola kixfet l-ipokrezija tal-Prim Ministru. U l-ar ipokrezija f'dan kollu il-Prim Ministru qabel ma l-istess ħaġa. Sa dan it-tant id-deputat laburista Edward Zammit Lewis ukoll qed jaqbel mal-pożizzjoni ta' Roberta Metsola u tal-Unjoni Ewropea biex ikun hemm aktar investiment fid-difiża. Zammit Lewis għal dan f'artiklu li kiteb fit-Times of Malta f'Mejju tal-2022. U issa ma' sit Lovin Malta Zammit Lewis żied jgħid li biex l-Unjoni Ewropea tibqa' relevanti dik triq l qudiem u f'battuta lil Abela qal li għadu jemmen dak li kiteb. Fl-aħħar sigħat anke l-ġurnal Times of Malta kompla jagħti raġun lill President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola meta fl-editorjal tal-Erba' qal li l-Unjoni Ewropea trid tkun lesta biex tipprovdi s-sigurtà tal-Ewropej u ma tistax tibqa' torbot fuq l-Istati Uniti. Diskors li qed isostnuh b'mod responsabbli. Kemm il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola kif ukoll il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech.